Il-Kummissjoni Ewropea approvat l-iskemi ta' għajnuna finanzjarja mill-Gvern Malti maħsuba biex jipproteġu l-impjiegi, lin-negozji u dawk li jaħdmu għal rashom, fl-istess waqt li tkun ippreservata l-ekonomija. Il-Kummissjoni Ewropea approvat il-pakkett ta' miżuri ekonomiċi ta' 215 miljun euro biex jipprovdi s-suppliment tal-paga lill-impjegati ta' 800 euro fix-xahar. Fl-istqarrija l-Kummissjoni ddeskrivit il-miżuri bħala meħtieġa, xirqa u proporzjonati biex jilqgħu l-impatt fuq l-ekonomija tal-pajjiż. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri laqa l-approvazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea u ddeskrivija bħala ċertifikat ieħor għad deċiżjonijiet ekonomiċi li riżultaw f'surplus. Issa b'mod uffiċjali l-miżuri li aħna konna nipproponu bħala Gvern ġew aċċettati wkoll mill-Unjoni Ewropea u l-fatt li anke rimarkat li dawn il-miżuri għedin fil-fatt isalvaw milli jintilfu l-impjiegi. Għaldaqstant dan jawgura tajjeb ħafna biex pajjiżna jerġa' jibda l-attività ekonomika tiegħu minn pożizzjoni b'saħħitha. Issa nibdew niftu bil-mod hekk kif tuna il-go ahead sabiex ngħidu hekk l-awtoritajiet tas-saħħa nkunu f'pożizzjoni mbagħad biex nerġgħu nibdew naraw li nqajmu l-ekonomija fuq saqajja u nibdew ir-rankatura ta' tkabbir ekonomiku.